irnexxit ukoll għalla volja illum kulħadd qal li b'nazzi imma mbarrem ħafna kurrenti dik in-naħa tal-gżiri vera dejjem kif ħafna nies li huma mitla ta' dik iż-żona minn dejjem qalu li hemm ħafna u ħafna kurrenti u aħna dejjem skoprejnihom kull darba li għamilt training hemmhekk. Però llum kulħadd bida jgħid kemm tideriżi u kulħadd jgħid tajjeb iffavorik. Sakemm ovvjament toħroġ hemm barra u tinduna li hemmhekk xort hemm il-kurrenti qawwija. Però rnexxielna u nirringrazzja għal dawk kollha li sapportjawni. Din hija kawża li nemmen jidu l-attenzjoni kollha, imma dawk iż-żgħar li jagħmlu wkoll ġid il-min ikollu bżonn ma tantx jinstemaw. Allura bħala Marigold aħna din hemmhekk biex nagħtu dik l-għajnuna li hemm bżonn, il-vuċi li hemm bżonn lil dawn in-nies li diġà qed jagħmlu biċċa xogħol tajba, imma li għandhom bżonn iwasslu leħenhom aktar. U bis-saħħa tal-għajnuna tagħkom dan inkomplu nagħmluh. Grazzi.